L-APS Bank offri lek pakketta servizzi bankarji sabiex jgħinek tilħaq l-aspirazzjonijiet tiegħek. Staqsi dwaru fl-referra tal-APS Bank jew żur is-sit apsbank.com.mt. Ir-ras tiegħu għadha sħiħa, għad għandu ħafna mill-ġilda tiegħu, anke ħafna mill-għadam għadu viżibbli, ħdejh ukoll kaxxa ta' ħġieġ oħra fejn għandna patri ieħor, ir-ras tiegħu qatt ma nstabet, però għadu f'kundizzjoni tajba ħafna. Sa mit-twaqqif tagħhom, il-pożizzjoni tal-kunvent u l-Knisja tal-Patrijiet Kapoċċini tal-Floriana kienet ideali għas-serħan tal-moħħ u tal-ispirtu. Iżda f'April tal-1942 dan kollu nbidel. Waqt erret fuq il-port, bomba tal-għadu laqtet direttament dan il-kumpless li spiċċa muntanja ta' ġebel u tifrik. Madankollu, fl-1955, il-konvent u l-knisja reġgħu infetħu mill-ġdid tal-qima fl-istess post fejn għadna nsibuhom illum. Iżda dak li naraw quddiemna hemmhekk mhux kollox. Hemm parti mogħbija li mhux il-ħafna jafu biha jew jitħajru jidħlu fiha. Il-kripta. Il-kripta taħt il-konvent tħaffret fl-1725 u ħadret qisu 5 snin sal-1730. Kien patri Giuseppe minn Bormla li ħadem ħafna sabiex titħaffer din il-kripta u probabbli minħabba li f'dak iż-żmien il-provinċja tagħna kienet għadha tagħmel parti minn Sqallija, kien hemm dan il-kuntatt bejn il-patrijiet Maltin u dawk ta' Sqallija u jista' jagħti l-każ li anke dan il-patri kien mar Sqallija u ra l-kripta li hemm ġewwa Palermo li huwa ċimiterju b'diversi itsma ibbalsmati fih. Il-kripta hija maqsuma fi tliet partijiet. Kanċell tal-ħadid jinfetaħ għal fuq kurutur twil ħafna mimli oqbra mal-art u lapid interessanti. Hemm kurutur ieħor taħt il-faċċata tal-Knisja u l-Kunvent. Mbagħad hemm is-sala prinċipali. Dan l-ewwel kurutur li ma jidhirx li kien parti milli tħaffer mill-bidunet. Għandna ħafna mill-oqbra ta' din il-kannirja. Ġifieri b'kollox qegħdin nitkellmu mal-123 qabar. Fost dawn l-oqbra, emmatta persuni li kienu minn tal-aħħar li ndifnu fuq l-art tal-Knisja, qabel mal-gvern ħareġ ordinanza biex jaqaf it-tfin fil-Floriana, il-Belt u l-Kottonera
wara li nfetaħ iċ-ċimiterju tal-Addolorata. F'din is-sezzjoni tal-Kanirja għandna mitfunin bosta personaġġi prominenti anke fl-istorja ta' Malta. Ġifieri diversi irħam li hemm jagħtuna indikazzjoni ta' dan. Għandna irħam b'deskrizzjonijiet bl-Ingliż, bil-Franċiż, bit-Taljan, fost il-familji nobli li għandna hemmhekk jew prominenti għandna l-familja Dingli li kienu imħalfin f'Malta. Diversi personaggi ta' din il-familja huma mitfunin hemmhekk. Fi żmien l-unifikazzjoni tal-Italja kien hemm diversi personaġġi li ġew Malta. Uħud minnhom mitfun hawn. Palmu konslu Franċiż u membri ta' familji Ingliżi li kienu jgħixu Malta. F'dawn iż-żminijiet kienu bosta barranin li jgħixu f'dawn l-inħawi. Biex ngħidu hekk kienet kważi riservata jew miżmuma għal dawk li llum isejħulhom il-lajċi, ċe persuni li mhumiex saċerdoti jew reliġjużi. Fit-tarf ta' dan il-kurutur jekk tikser lejn il-lemin, tiġi f'post xi ftit differenti għalkemm is-suġġett ma jvarjax. Dak li jissejjaħ l-ossarju, ċoħ kelma li ġejja mill-Latin ossa li tfisser depositu tal-Adam. ċifri dan meta anki l-kannirja tnatfet, ħafna mill-oqbra ġew natfin, ir-remains li kien baqa diversi Adam jew skeletri tqiegħdu f'dan il-post li huwa qisu forma ta' ampina, allura anki jiġbaħ ħafna diversi bjar li għandna fl-gżejjer tagħna u hemmhekk tqiegħdu il-biċċiet tal-Adam li kien baqa. F'naħa oħra nsibu kamra li fiha hemm miżmuma diversi oġġetti relatati ma' riti funebri fil-passat ta' dan il-kunvent. Is-sempliċità tal-mejjilla fejn kien jitqiegħed il-katavru tirrifletti l-vot ta' faqar ta' din il-komunità. Għandha erba' ħabbati fil-tnejn f'kull ġenb li minna li kienu jintużaw biex iġorru l-patri mejjet, l-injam huwa sempliċi ħafna mingħajr ebda dekorazzjoni. U jidel li l-patri kien jitqiegħed fija u matul il-lejl kien isir diversi talb madwaru mill-patrijiet tal-komunità. Hemm anki l-istens tax-xemat li dak huwa parti mit-tubru, anki barmi, impitrin. Dik kienet l-użanza ta' dak iż-żmien ta' kif kien isir parti mill-funeral. Post prominenti fil-kamra hemm żewġ kaxxi. Waħda minnhom ta' ċomp li nstabet meta kienet qed titħaffer il-kannirja. Hemmhekk hemm il-fdalijiet ta' Patri Adrian Minenna li kien Patri Sqalli Kabuċċin li jgħix fil-kunvent tal-Kabuċċini tal-Furjana u li miet fama ta' qdusija, ġifieri anki fuq dan il-patri għandna dokumentazzjoni.
Iżda hawn taħt, il-post li minn dejjem ġibed l-akbar attenzjoni ta' kull min jiġi jżur dan il-post huwa s-sala prinċipali. Is-sala prinċipali tal-Kannirja hija l-attrazzjoni ewlenija, hija xi ħaġa unika f'Malta u jidher li kienet il-parti oriġinali tal-Kannirja. Hawnhekk qegħdin taħt il-Knisja l-antika. Sfortunatament wara l-gwerra meta tellet il-Knisja l-ġdida ttellgħu erba pilastri li ħassru ħafna miżbuħija tal-estetika tal-post. Is-saqaf huwa troll. U l-ħitan għanna fihom madwar 20 niċċa. Illum huma kollha vojta. Però meta tħaffret il-Kannirja bdew in-niċċeġ, in-niċċeġ kienu mimlijin patrijiet mumifikati, mqaddin ngħidu bil-Malti. Fil-passat kienu jinkitbu diversi stejjer dwar dawn il-patrijiet mumifikati. Li wara mawthom kienu jitqiegħdu ġo kamra sħana għal madwar sena. Mbagħad jitpoġġew ġo niċċa bil-wieqfa fil-kripta lebsin iċ-ċoqqa. Patri Pelagio li jagħtina d-deskrizzjoni l-aktar antika ta' dan il-post jgħidilna li fuq in-niċċa kien hemm anki biċċiet ta' njam li kien fuqhom kien ikun hemm l-isem u l-post minn fejn ġej il-patri, l-età li fiha miet u d-data tal-mewt tiegħu. Jiġifieri dan kien post kważi tal-biża'. Dokument fil-librerija ta' Kapuċċini miktub minn viżitatur ta' 19 seklu jiddeskrivi esperjenza tiegħu hawn taħt. U jgħid li meta tinżel fil-kripta mudlama, tintebaħ bil-preżenza ta' numru ta' niċċeġ fil-ħitan, li f'kull waħda minnhom hemm katavru mlibbes ċoqqa. Ed hemm jgħid li kellu 700 sena biex jaħrab il-fuq, bogħod minn dawk il-figuri tal-waħx. U allura wieħed jistaqsi x'kienet l-idea. L-ideja kienet illi l-ħajja ma tintemx hawnhekk u li min jinżel f'dan il-post jista' jagħmel meditazzjoni fuq il-mewt. Dan kien l-ideja ewlenija ta' dan il-post. Minkejja li ma ċemm patrijiet mummifikati fin-niċċeġ, għad fadal fil-kripta wieħed importanti ħafna, Fra Crispin minn Għawdex. Dan għex fil-Kunvent tal-Furjana u li mitfama ta' Qdusija u li l-ġisem tiegħu huwa l-uniku sempil li baqa' tawet mill-patrijiet mumifikati li kien hemm fil-Kannirja. Fil-fatti dan sal-1970 kien għadu wieqaf fin-niċċ f'waħda min-niċċeġ, però meta fil-gwerra sfronda s-saqaf tal-Kannirja dan ġralu ħafna ħsara. Però ħafna minnu għadu hemmhekk. Frokna tal-kripta nindunaw b'fetħa li waslitna b'taraġġ fil-livell aktar l-isfel fil-blat. Fortunatament hawnhekk qatt ma kien hawn mejtin. Fi żmien il-gwerra l-patrijiet kellhom żon fejn jistkennu u bħalma għamlu diversi Maltin
ħasbu kol biex ħafru shelter. Ġifri taħt il-kripta diġa edin pjuttost l-isfel, emmu kol shelter tal-gwerra li tħaffer jisu fl-1940, illi fiħ diversi patrijiet stkennu ġifiri jina niftakar patrijiet li jirrakkontaw il-ġrajiet tagħhom ta' kif kienu jistkennu hemmhekk. Ix-shelter għandu żewġ turġien u anki għandu tieqa li tagħti għall-ġnien f'każ li ż-żewġ bokok tiegħu kienu jiġu setgħu jiġu mirdumin. Fis-sena 1723, il-Grammastru Antonio Manuel de Vilena xtaq iserraħ rasu li l-ħazna tal-ilma fil-Belt Valletta u postijiet oħra kienet biżejjed taħt tiġijiet tal-ordni f'każ ta' xi attakk jew assedju mill-għadu. Għal dastant tqabbad l-inġinier perit Fra Romano Fortunato Carapecchia biex jlesti studju għal dan l-iskop. Wieħed mill-ġibjuni li minn dak ir-rapport stess jidher li kien wieħed mill-akbar, jekk mhux l-akbar, kien dak li jinsab fil-forti ta' Sant'Irmu, dak li għadu magħruf sallum bħala ta' Vendôme. Carapecchia jagħtina wkoll pjanta ta' dan il-ġibjun li toffri idea ċara ta' x'wieħed jistenna li jara ġewwa. Il-ġibjun ta' Vendôme huwa kbir ħafna. Fil-fatt biex tinżel għal ġofiħ dan hemm taraġġ għoli ħafna huwa bejn wieħed u ieħor erba' solari tal-lum font. Huwa nofsu maqtuħ mill-blat u nofsu mibni. Fil-fatt illum jekk meta taraħ tara l-ħitan ma' miksin tip ta' siment, tip ta' defun jgħidulu koċċo pesto. Meta wieħed idawwa l-intern tal-ġibjun, jara bħal żewġ spazji twal ħafna, maqsumin b'att taħnejjiet li jfakru fi strutturi li kienu tipiċi ta' żmien ir-Rumani. Sew il-kavalliri kif ukoll l-Ingliżi li ġew warajhom użaw din it-tip ta' arkitettura fil-bini militari tagħhom. Is-saqaf jinsaf kondizzjoni tajba, minkejja l-kważi 300 sena fuqhom li għandu. Huwa forma ta' troll dak li bl-Ingliż jissejjaħ barrel vault. B'mod ġenerali, wieħed jista' jgħid li minkejja ċertu telqa, l-istat tal-ġibjun għadu wieħed tajjeb. Pala kondizzjoni llum qiegħed minn dak li wieħed jista' jara ta' fuq huwa pjuttost kondizzjonat tajjeb. Għad hemm l-ilma ġo fih dan l-ilma kemm il-inżuru jien bejn wieħed u erbaq l-istess livell. Però wieħed biex jagħmel ispezzjoni irid idur fuq dajsa xi ħaġa li x'aktar x'kienu jagħmluha anke fi żmien il-kavalliri. Dwar il-passat ta' dan il-ġibjun nafu mhux ħażin, iżda l-futur huwa kif ngħidu bil-Malti kaxxa magħluqa. X'jista' jsir minnu? Jitħalla kif ħalloh il-kavalliri
jew jinstablu xi rwol ġdid. X'użu jista' jkollu fil-futur spazju bħal dan? Jiena fl-opinjoni tiegħi llum billi l-preokkupazzjoni ta' żvilupp sostenibbli li għandna spazju bħal dak għandu jiġi dokumentat iva, jiġi mnaddaf, jiġi restaurat, però jirġa' jingħata l-istess użu li kellu. Il-kripta tal-Franġiskani Kapuċċini tal-Florjana. Marufa mal-Maltin u Barranin għal-mod kif fiha kienu jinżammu għexieren ta' patrijiet mumifikati fal-Kovi biex wieħed jikkontempla l-mod. Il-kavalieri kellhom ġibjun enormi fil-Forti Sant'Irmu, bl-ilma li seta' jfisser id-differenza bejn rebħa jew telfa fas-sedju mill-idowa tagħhom. Żewġ aspetti ta' żminijiet li għaddew: il-ħajja u l-mod. It-tnejn mistura għal mijiet ta' snin u fejn għadna nsibuhom sal-lum. Taħlar.